Persuni li jħallu lil ġenituri anzjani tagħhom fi stat ta' negliġenza jew jabbużaw minnhom jistgħu jitilfu dritt tal-wirt. Dan permezz ta' liġi ġdida li bħalissa qed jitħejja l-abbozz tagħha, abbozz li fil-jiem li ġejjin se jkun għand l-Avukat Ġenerali biex imbagħad jitressa quddiem il-Parlament. Lan ta' din il-liġi hu li l-qraba jkunu mħeġġa biex ma jabbandunawx ir-responsabilità legali li jieħdu ħsieb lill-anzjani tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mis-settur Ġustin Caruana spjegat li jekk persuni jinsistu li jħallu r-responsabilità ta' dawn in-nies f'idejn il-Gvern m'għandhomx jistennew li jkollhom sehem fl-amministrazzjoni ta' dak li jkunu ħallew warahom. Il-liġi se tkun qed tagħti wkoll dritt lill-Gvern li jintervjeni f'isem l-anzjani biex jittieħdu deċiżjonijiet li jkunu taġita l-istess persuna. Dan b'konsultazzjoni mal-anzjani u kemm jista' jkun skont ix-xewqat tagħhom. Is-Segretarju Parlamentari konfermat kif ta' spiss tirċievi rapporti ta' anzjani f'sitwazzjonijiet orribbli, sitwazzjonijiet li ġew irrapportati lill-Pulizija għal aktar investigazzjoni.